Il-linja nazzjonali tal-ajru KM Malta Airlines li qed tieħu post l-Air Malta minn dalgħodu fetħet il-bookings tagħha għal titjiriet li se tibda topera mill-31 ta' Marzu li ġej bl-ewwel programm ta' vjaġġi lejn 17 l-ajruport. Il-linja l-ġdida li ngħatat iċ-ċertifikat u l-liċenzja tal-operatur mill-Awtorità tal-Avjazzjoni Ċivili fil-bidu ta' dan ix-xahar qalet fi stqarrija li l-bookings għall programm tagħha tas-sajf 2024 qed jiftuħ f'żewġ fażijiet, bl-ewwel waħda dik tal-lum għall-aġendi tal-ivvjaġġar u permezz ta' pjattaformi terzi online. Klijent individwali jistgħu wkoll jibbukjaw il-vjaġġ tagħhom billi jċemplu n-numru ta' reservations tal-KM Malta Airlines fuq 21 35 6000 bejn it-tnejn u l-ġimgħa mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' flaxija, waqt li s-sibtijiet il-ħdud u l-festi pubbliċi bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' flaxija. It-tieni fażi imbagħad se tiftaħ nhar it-tnejn 11 ta' Diċembru għal bookings diretti online permezz tal-website u l-pjattaforma uffiċjali ta' KM Malta Airlines. Attwalment, il-klijenti prospettivi jistgħu jaċċessaw il-programm ta' titjiriet tal-linja minn fuq pjattaformi tal-midja soċjali. Il-programm li se jkun qed jopera bejn il-31 ta' Marzu u s-26 ta' Ottubru 2024 se jara il-linja nazzjonali ttir lejn 15 il-belt prinċipali Ewropea li huma Amsterdam fl-Olanda, Berlin fil-Ġermanja, Brussell fil-Belġju, Katania, Ruma u Milan fl-Italja, Dusseldorf u Munich fil-Ġermanja, Londra fl-Ingilterra permezz ta' Gatwick u Heathrow, Lyon u Pariġi permezz ta' Charles de Gaulle u Orly fi Franza, Madrid fi Spanja, Praga fir-Repubblika Ċeka, Vienna fl-Awstrija u Zurich fl-Iżvizzera. Sa dan it-tant tħabbar li kif kien ippjanat l-Air Malta ħasret il-bookings kollha li kellha l-titjiriet mill-31 ta' Marzu li ġej il quddiem u rrifondat il-ħlas kollu inkluż taxxi għall biljetti li kienu nqatgħu magħha. Aġenziji tal-ivvjaġġar jistgħu jagħmlu l-istess fisem il-klijenti tagħhom.